Wara diskwit u konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista dwar l-emenda mresqa mill-Gvern biex żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena jkollhom l-opportunità li jsiru sindki u viċi sindki jekk jingħataw il-fiduċja, il-Partit Nazzjonalista qiegħed jgħid li issa se jivvota favur. Dan qalitu l-kelliema taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista Bernice Bonello waqt diskussjoni mtella qabel nhar it-Tnejn fejn mistenni jintemm il-proċess parlamentari biex dawn l-emendi jiġu approvati. Bħala partit bilna ma din l-abbozz li żgħażagħ ta' 16 sena jistgħu jilħqu sindki u ħena t-tnejn ħankunu qegħdin nivvotaw favorija. Madana kollu b'din id-dikjarazzjoni Bernice Bonello komplet tikkonferma nuqqas ta' koerenza u direzzjoni politika fih dan il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li kien id-deputat tal-PN Justin Schembri li ftit ġimgħat pront kiteb fuq il-mezzi soċjali li din il-liġi hija l-aktar ħaġa bla sens li seta tissir. Iżda wara ftit dan il-kumment ma baqax jinstab għaliex Schembri kien imġiel iħassru mill-istamperija. Dan għax f'dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar il-Kunsilli Lokali saret l-istess proposta. Fil-fatt din l-emenda fil-liġi ġiet imfaħra minn bosta fosthom mill-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ stess, kif qalu li dan qed isir biex iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin ikollhom pjattaforma fejn jiddiskutu, jedukaw u jappoġġjaw l-impenn ċiviku it-tmexxija taż-żgħażagħ fil-governanza lokali u l-importanza tal-vot 16. Wan propju staqsa lil Bonello dwar dak li kien qal Schembri. Evidentament skomda batitna nistaqsu lilu mingħajr ma tatna l-ebda tweġiba. Fi mhix xuċata di. Jiena ma nistax nitkellem x'qal ħadd ieħor, jiġifieri il-ħaġa hija nista' ngħidlek saqsi l-ħadd ieħor.